L-istudenti qed jispiċċaw iħallsu il-prezz tal-inkompetenza tal-gvern u dan kollu kawża ta' tkaxkir tas-saqajn li issa ilu għaddej għal dawn l-aħħar xhur. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri, mix-Shadow Minister għad-Dialogu Soċjali Ivan Castillo u mix-Shadow Minister għaż-żgħażagħ Bernice Bonello. Justin Schembri spjega li ftit jiem biss qabel jibdew l-eżamijiet fl-MCAS għad hemm l-azzjonijiet industrijali għaddejn li m-azzjonijiet bdew is-sena li għaddiet wara li ma ntlaħaqx qbil dwar il-pakkett finanzjarju tal-edukaturi. Huwa fisser kif il-gvern għadu qed ikaxkar saqajh u mhux qed jasal għal konklużjonijiet fi żmien stipulat u kien propju għalhekk li l-MUT kellha toħroġ azzjonijiet industrijali li qed iwasslu biex ma jingħatawx il-marki tal-assignments u tal-eżamijiet lill-istudenti. L-istudenti qegħdin iħallsu il-prezz tal-inkompetenza tal-gvern, tal-arroganza tal-gvern, tan-nuqqas ta' rieda tal-gvern li jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-letturi fl-MCAS. U bekk allura ftit jiem qabel l-eżamijiet għad għandna sitwazzjoni li fiha qed tkun hawn inċertezza assoluta fost l-istudenti illi għadhom ma jafux eżattament jekk se jkunu qegħdin jingħataw il-marki għall-eżamijiet illi ser jagħmlu. Min-naħa tiegħu Ivan Castillo qal li spiċċajna f'sitwazzjoni fejn għal sentejn sħaħ ir-relazzjonijiet industrijali bejn il-gvern u trade union huma staġnati u dan minħabba l-fatt li l-gvern qed ikaxkar saqajh. L-MUT kienet tat numru ta' proposti lill-gvern iżda min-naħa tal-Ministeru tal-Edukazzjoni ma kien hemm xejn konkret fejn issa apparti li l-edukaturi mhux qed jieħdu dak li ħaqhom issa qed jispiċċaw ibatu wkoll l-istudenti. Hemm qabża kbira ta' dak li wieħed il-gvern qabel l-elezzjoni ġenerali kien wieħed lill-edukaturi żiediet signifikanti. Illum minn signifikanti wasalna għal sostanzjali. Illum il-ġurnata qegħdin f'sitwazzjoni fejn dan il-ftehim kollettiv aqas wasal biex jibdew jiddiskuti il-pakkett finanzjarju. Bernice Bonello spjegat li din is-sitwazzjoni qed toħloq ukoll pressjoni fuq il-ġenituri ta' dawn l-istudenti. Dan fil-waqt li insistiet li huwa dritt tal-istudenti li jingħataw il-marki. Din qed toħloq mhux biss pressure imma qed toħloq dimotivazzjoni kbira fl-istudenti. Għal darb'oħra il-gvern qed jilgħab bil-futur ta' pajjiżna għaliex jista' jkun li din l-effetti ta' din is-sitwazzjoni mhux biss qed jinħassu bħalissa iżda ħajibqgħu jinħassu anke fil-futur. Għaliex jista' jkun li jkollok student li minħabba dal-pressure żejjed li qed iħoss jgħidlek alright mela jiena ħanieqaf mill-kors. Allura dan ħanħossu effetti fejn jidħlu s-setturi tax-xogħol. Intant dwar din is-sitwazzjoni net news wkoll ir-reazzjoni tal-President tal-MZPN Thomas De Martino. Qed ibagħtu l-istudenti ovvjament tal-MCAS għaliex minħabba l-fatt li dawn mhux jirċievu il-market jibqgħu f'sitwazzjoni ta' inċertezza u dan kollu riżultat tar-rasibsa tal-gvern li ma rridx jagħti ftehim kollettiv ġdid għall-għalliema, għall-edukaturi, għall-istaff tal-MCAS, ftehim kollettiv li jixraq għall-istaff li huma wara kollox responsabbli mill-edukazzjoni ta' eluf ta' żgħażagħ. U dan juri n-nuqqas ta' responsabbiltà min-naħa tal-gvern fir-rigward tal-edukazzjoni tagħna iż-żgħażagħ ġewwa pajjiżna. Marija Franca Lanza, Net News.